Min hemm ruħi jidħol. Daħalja, ejwa da. Għajdi sinju sandak zorruħi. Signora, għedin... Għajdi. Għedin namlu pensent fuq il-familja. Ejwa. U nishtiq namlu xi domandi. Nishtiq għakmaġibni. Ruħi fuq il-familja tanħat ma stajt xej ta' fax ħana s-serji. Ejwa. Signora, minix najt li mintomx nis-serjien. Ma nishtiq għatwieġi pa' domandi tijaj. Ara ruħi, fej naf u fej ma nafx ma nafx. U d-dof ta' fax naħsel kollum kien. Se tuħu banju, signora? Kon se najdlek għaddar et najdlek u meċ paroli doblu sens ta'. Skużani, signora, ara biex nibda l-ewwel domanda. Għajt. Tista' tgħidli kemm tinsabu f'din id-dar jekk jogħġbok? Ara ruħi f'din id-dar ninsabu 8. Ejva, jiena r-raġel 6 tfal, 5 sobien u tifla kbira. Ejva. X'ismek kien bil-ħaq, signora? Jiena tolli ruħi. Tolli Zara. Tolli Zara. Ejva. Ir-raġel x'ismu? Ir-raġel Zakker, ejva. Ejva, subuna ta' qattani. L-għam tal-familja ġifieri dan. Ejva. Ir-raġel x'jaqla fil-ġimgħa, sinjura? Kull-jum jaqla jaħasra xaħdem fid-dranaġġ ruħi. Tinterpreta nix ħażin, sinjura jogħġbok, għal-paga qed ngħidlek. Paga. Paga għandu 29 issa, barra li sibxu startatura wkoll. Ejva. Tfal x'jagħmlu, sinjura? It-tfal għandi jara. Għandi 4 l-iskola. Ejva. Tifel ġol-fabrika u t-tifla kbira taħdem ġo nightclub. Tkanta, sinjura? Tkanta. Dik mur taħsel post, fil-odok mini, mela tkanta. Mux laħallu n-nis fil-għaxija. Kera. Ek li tisema klarus tajdela kera u kol. Il-kera tad-dar qed ngħidlek kemm tħallas, sinjura? Tifla tifla. Ejva, kera tad-dar ħanajdlek kara kelli għaxalliri. Ejva, imma sit il-kera nirrattiħ poplasija semel il-50. Ejva. Annimali għaw, sinjura? Ta' fuqna ruħi. Signor, annimali, volduri, signora. Skużani, taf, għax annimali vera, taf, għax meta nkun se nistreħtit wara l-ofsinar, joqogħdu jdoqqu l-istergo, u ma ħallux nalaqaj maj. Ejva. Jaffara ġdid dan. Klib jaqtata, signora jtnajdlek. Insomma, kelli għattus fil-bit ħallista jinqala, u kelli kell tal-butu għalli meta bottix l-għanta grocer. Tajjeb. Inti mad-darbis, edha, signora? Ejva, mad-darruħi. Kem naqbes qabsa Santa Grocer, ġirja sal-knisja u l-raddar u xtamil. Il-ħil liberu, kif qatta? Il-ħil liberu, noqdu nilabu tambla fil-kantoniera. Noqdu najdu fuq dik u fuq l-oħra. Ejva. Fuq il-television, kif xitħobbu taraw, signora? Jina l-Malti nħobb nara. Leru, għax meta ġiet tifel il-kbir u dawallu fuq tal-kanal 5. Fil-bank hemm xi ħaġa, sinjura? Iżgur għandi s-setta li kellu l-odda tar-raġel. Naħseb li ma fimtniex, sinjura Zara. Mela xogħol xitri. Għal-flus li hemm fil-bank qed nirreferi għal-finanzi hemm xi ħaġa. Flus leru ħikollox taħt il-maduma qiegħed jiena. Għal-flus mela. Ara. Dwar il-ħajja, x'għandek xi tajt? Xejn ruħi għax ma nafx naqra. Mhux għall-gazzetta, u qed ngħidlek jiena għall-ħajja ta' kuljum. Ta' kuljum, u hija dejjem ftaħna l-andabulu bejf ta' Ejva. Għatkelkom xi mart fil-familja? Le, grazzi tal-laqat, imma dejjem rasit tektik li ta' fl-ħa tax-xahri. Ejva. Tifirtu xi darba, sinjura? Ejva, darba morna sawdex kena niġu lura. Għaliex? X'qabbuna bit-drogi. L-ikla favorita tal-familja, x'inhi, sinjura? L-ikla minestra jiena u t-tfal niklu ruħi. Il-raġel x'għof jikol? In-nisa ruħi, x'mistax jara waħda ma jkolix. Għad xi ħadd mill-familja tiegħek tal-qorti, sinjura? Kollha kemm aħna ruħi. Mela x'għamiltu? Għax iġġilidna ma taħdejna, qtajt l-għawdnija barra. Għasta bqajtu hekk il-budnija barra u miġġildi?
Insomma, s-arranġajna daqxie xwaħħal tal-abiljuħu. Iva. Isma ruħi, inti sej ħafna mistoqsijiet personali ta' għamil li pjaċiru tlaq l-barra taf. Signora, Għax ta' xawatulu l-qalsiet il-raġel għara. Staqt namilla xi domandi oħra, ma jekk inti tħoss li qed niskomodak. Iva, tiskomoda ħafna u tiddejjaqni l-uħda l-pressure bisli. U l-komplement tal-ġurnata tajba. Bil-ħalek il-bita qattarli. Għara tisluq li tafi. Għara ħaniġu għarek ma mux taqali ta' ruħi. Barbagianni le la